Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej dwar id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima se nkomplu nirriflettu dwar it-tielet dehra li seħħet fit-13 ta' Lulju tal-1917. U propju wasanna fil-parti f'din id-dehra li għandha sinifikat partikolari. It-tielet dehra ta' Fatima hija dehra importantissima eżisti għax nistgħu ngħidu li ħafna mill-affarijiet isu hekk marbuta ma' Fatima jinsabu f'din it-tielet dehra. U din it-tielet dehra wasanna propju fil-parti fejn il-Madonna turi l-infern l-tfal. Naqraw x'għandha daqsxejn ftit xi tgħid Luċija, x'jiena qed naqra dak li Luċija tikteb fit-tifkiriet tagħha dwar id-deritt, allura timmorru mill-ewwel kif ngħidu bil-Malti f'rasilajn, u mbagħad nagħmlu ftit riflessjonijiet fuqhom. Luċija tikteb hekk. Filwaqt li l-Madonna qalet dawn l-aħħar kelmiet kienu li kienet talbithom sabiex jitolbu u joffru sagrifiċċji għal midimmin. Reġgħet fetħet idea kif kienet għamlet fix-xahrejn ta' qabel. Ir-raġġi tad-dawl kienu qishom jinfdu l-art u rajna bħal baħar tan-nar. Mutfuajn f'dan nar kien hemm xjaten u erbieħ forma umana bħal ġamar trasparenti imġemdin jew kulur il-bronz maħruq. Jowmu fil-ħruq. Issa mollija l-fuq bil-fjammi li kienu ħerġin minnhom stess. Flimkien ma' sħab kbir ta' duħħan. Issa jirġaw lura fuq kull naħa bħal xrar f'nirien kbar. Bla pis u ekwilibrju fost werżieq u krib u ġieħ u disperazzjoni li terrorizzana u l-ġelna nirtodu bil-biża'. Naħseb li kienet din id-dehra li ġiet ninwerzaq għax in-nies qalu li semgħuni. Ix-xjaten kienu jinarfu għax kienu terribbli u jimbuttawk u jixbħu annimali tal-biża' li qatt ma rajna bħalhom, suwed u trasparenti, bħal faħam qiegħed jaqbad. Imbeżżajnu bħal kieku biex nitolbu l-għajnuna ħarisna lejn il-Madonna li qaltilna bil-ħliena u d-dispjaċuta. Għandkom kemm rajtu l-infern fejn imorru l-imsejkna midimbin. Biex jisalvhom Alla jixtieq jistabbilixxi fid-dinja devozzjoni lejn il-qalb la teba ta' Marija. Jekk tagħmlu ngħidilkom ħafna rwieħ isalvaw u jkunaw il-paċi. Il-gwerra se tispiċċa. Iżda jekk in-nies jibqgħu joffendu l-Alla, tfaqqa oħra qar fil-pontifikat ta' Piju 11. Meta taraw il-lejl mixewl b'dawl li ma tafux x'inhu, kunu għafu li dan ikun sinjal kbir moti lilkom minn Alla biex jurikom li se jkastiga d-dinja d-dnubiet u għad-delitti tagħha bil-gwerra, bil-ġuħ, bil-persekuzzjoni tal-Knisja u tal-Papa. Nifgħu darbohra nkomplu anka biċċiet oħrajn minn din it-tielet dehra u nagħmlu din riflessjoni tagħna propju fuq din il-viżjoni tal-infern li l-Madonna turi l-tfal. L-ewwel ħaġa sistih l-infern huwa ċar fit-tagħlim tal-Knisja anke jekk forsi mhux dejjem nitkellmu dwaru, mhux dejjem nisimgħu biżżejjed dwaru. U l-Knisja x'tallimna dwar ir-realtà tal-infern eżistih. Il-Knisja it-tagħlim tagħha dwar l-infern skont kif insibuh fil-katekiżmu tal-Knisja Kattolika huwa konċiż huwa dirett. L-infern l-ewwel ħaġa Knisja turina li huwa l-istat tar-ruħ li hija mifruda kompletament minn Alla. U allura il-Knisja aktar milli titkellem fit-tagħlim tagħha mill-infern bħala post, ġifieri qiegħed x'imkien, u aktar bħala stat
l-istat tar-ruħ illi inqatet kompletament minn Alla. Il-Knisja eżistija turina li l-ikbar dbatija l-ura tal-infern hija li inti titlef kompletament lil Alla fil-ħajja tiegħek. Li tibda minn issa u titkompla fl-eternità. Meta nifmu dan x'inhija l-ikbar dbatija li jien titlef lil-Alla, nifmu x'inhu l-iskop vera tal-ħajja tagħna. L-iskop vera tal-ħajja tagħna huwa Alla eżistija. Huwa Alla l-imbierek. U meta aħna nitilfu lil-Alla l-imbierek, hemmhekk inkunu tħanna fl-infern tal-qalb tagħna. Eżistija. Ħaġa oħra li naraw illi l-għażliet li aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna għandhom konsekwenzi fl-eternità. Ħbib tiegħi. Għandhom konsekwenzi fl-eternità. Il-Knisja tagħmilha ċara illi min imut fl-dnub il-mejjet jibqa' jirrifjuta l-Ġesu Kristu sal-aħħar fil-kuxjenza tiegħu eżistijaj qed jirriskja s-salvazzjoni tiegħu eżistijaj. Ġifieri min sema b'Ġesu jirrifjutah, min jaf li Ġesu huwa triq il-verità u l-ħajja u jirrifjutah qed jirriskja s-salvazzjoni tiegħu. Min għadu ma semax b'Ġesu u mhux qed jimxi fuq il-kuxjenza tiegħu, ġifieri mhux qed ifittex il-verità fil-ħajja tiegħu, qed imur kontra l-kuxjenza tiegħu, ukoll jista' jitlef ir-ruħ tiegħu eżistijaj. Dawn huma l-kundizzjonijiet li persuna titlef ir-ruħ tagħha fl-infern. Issa ċertament il-Knisja tgħidilna li l-infern jeżisti, però l-Knisja ma tista' tgħid li ħadd qiegħed l-infern. Kieku l-Knisja tgħidha tkun qed tiġġudika. Il-ġudizzju huwa biss f'idejn Alla. Il-Knisja titkellem biss mill-possibilità li xi ħadd jista' jitlef ruħu, imma l-Knisja ma tistax tgħid li fil-verità xi ħadd tilef ruħu. Meta neħtlu għal rivelazzjonijiet privati bħal huma ħanifqu biss fuq dawn id-deriet tal-Madonna ta' Fatima, hawnhekk għandna ċirkostanza meta l-Madonna qed tgħid illi hemm diversi li jmorru l-infern. Ħabboġġiha b'mod popolari biex tifhmuni, il-Knisja ma tistax tgħidha x'kun qed tiġġudika. Però l-Madonna li ġejja minn dik in-naħa l-oħra tar-realtà tista' tgħidha eżisti għax fil-każ tagħha ma tkunx qed tiġġudika imma tkun qed tirrivela il-fatti kif huma, il-verità kif inhi. U din hija delikata dan nispjega l-importanti li tifhmuh tajjeb. Il-Knisja ma tistax tgħid li xi ħadd qiegħed l-infern għax inkella Knisja tkun tonqos hi stess, tkun qed tiġġudika persuna. U aħna ma nistgħux nġudikaw. Però il-Madonna li tiġi min-naħa l-oħra b'daw ir-rivelazzjonijiet eżistijaj, allura hi tista' tgħidilna xi jiġri biex ngħidu hekk in-naħa l-oħra ta' din il-ħajja. U hi ma tkunx qed tiġġudika ma tkun qed tirrivela ir-realtà. Il-Knisja eżistijaj tħeġġiġna li aħna nittamaw fis-salvazzjoni ta' kulħadd għaliex għax Alla joffri l-ħnina tiegħu u s-salvazzjoni tiegħu lil kull bniedem, ġifieri dik għandha tkun it-tama tagħna. Però min-naħa l-oħra eżistijaj ma nqas nistgħu mmorru f'estrem li jgħallmu xi wħud li jgħidu Alla tantu ħanin li żgur ħadd ma ħajintilef u żgur kulħadd ħajsalva. Eżistijaj kieku Alla huwa ħanin b'dak il-mod, mhux għax Alla mhux ħanin, imma kieku huwa ħanin b'dak il-mod kif jgħidu xi wħud, illi allura Alla jneħħi l-libertà tal-bniedem. Il-libertà tagħna jneħħiha, jimponi fuqna nfusna lilu nnifsu s-salvazzjoni. Meta aħna nafu lil Ġesu u s-salvazzjoni jridu naċċettawha b'mod ħieles, b'mod liberu, biex ngħidlek l-infern huwa l-prova tal-libertà tal-bniedem, l-bniedem huwa liberu illi jażel eżistijaj. Jekk Alla jħodna l-ġenna bil-fors, allura m'għandna l-ebda għażla fil-ħajja tagħna. Mentri aħna nafu li Alla ħallina fil-libertà hija don kbir li Alla tal-bniedem. Ġifieri l-idea li jgħidu xi wħud Alla huwa daqshekk ħanin li żgur kulħadd. Nixtieq niftihem tajjeb mhux qed ngħid li l-ħnina t'Alla mhix kbira, il-ħnina t'Alla mhix infinita li hemm xi dnub li Alla ma jistax jaħfru xejn minn dan. Il-ħnina t'Alla hija bla limitu għal kull bniedem, Alla jagħti ċ-ċans il-bniedem sal-aħħar nifs ta' ħajtu, Alla jaħfer kull dnub, però ma jistax ineħħi l-libertà tiegħi u l-libertà tiegħek. U allura eżistijaj hawnhekk għandna nittamaw għas-salvazzjoni ta' kulħadd, però minnaħa l-oħra naraw kemm hija serja, ħbib tiegħi. Il-Madonna minnaħa l-oħra qiegħda turi din ir-realtà tal-infern li tfal, din il-verità li nsibuha kemm fil-Vanġelu kemm fit-tagħlim tal-Knisja, il-Madonna torja li tfal, ma toqgħodx tgħid ma noqgħodx imbeżżaħħhom li tfal ma nkellimhomx fuq l-infern,
Beżatom xi ftit għatlu xi stess jtlaq bdet twerżaq bil-biża'. Imma rithom il-verità kif hija eżistijaj. U rithom il-verità kif inhi. Ċertament kienu assistiti mill-grazzja tal-Ispirtu Santu għax kienu qed jingħataw missjoni f'dal mument anke tfal li qed jaraw din ir-realtà li ħallet effett tal-biża' fuqhom, din il-krua tal-persuna li hija indannata. Il-Madonna eżisti jekk uritu li tfal titturi ħanka lilna, titturina li dinja verità eżisti. U x'uriet il-Madonna fl-infern? Fil-qosor ħafna uriet il-xjaten, uriet l-erwieħ li jintilfu qalb in-nar, qalb id-dwejja, qalb l-indannazzjoni, qalb id-da, qalb id-disperazzjoni. Hija kollha deskrizzjoni li mhux bil-forsi noħduha litteralment li l-infern qiegħed hekk eżatt kif huwa deskritt mit-tfal għaliex aħna nafu li il-viżjonijiet u deriet dak li Alla jikkomunika mal-persuna jikkomunikah kif il-persuna tista' tilqaw u tifmu. Okay? Dan jispjegaħ tajjeb ħafna il-Kardinal Ratzinger qabel ma sar Papa fil-kummentarju tiegħu propju fuq id-deriet tal-Madonna ġewwa Fatima meta jiġi biex jispjega it-tielet sigriet li forma parti minn din it-tielet dera li propju qegħdin nitkellmu dwarha. Eventwalment anke nitkellmu ftit fuq dan it-tielet sigriet ta' Fatima. Il-punt li joħroġ minn dil-dera tal-infern kif hija eżistijaj huwa li hemm l-indannazzjoni u li l-infern ma ġiex maħluq għal bnedmin imma għaxjaten, għax ix-xjaten huma dak li nqataw minn Alla. Xjaten jgħixu fl-istat tal-infern għaliex inqataw minn Alla. U l-bniedem eżistij li nqata' minn Alla jiġi bħax-xetan u jgħix dak l-istat huwa wkoll. Huwa stat ta' disperazzjoni mingħajr Alla aħna nies id-disprati eżistijaj. Il-Madonna eżistija hawnhekk tagħmilha ċara. Qed tgħidilhom rajtu l-infern fejn imorru l-imsejkna mid-dinbin. U din il-Madonna skont Luċija tgħidha għalita biħnina u ddispjaċuta. Għaliex? Għaliex Alla l-bniedem iħobbu. Ġesu l-Santa Faustina jgħidilha kull ruħ li tmur l-infern li tibgħatni fid-dwejjaq. ċeturina li dan Alla fl-imħabba tiegħu fil-kompassjoni tiegħu lejna biex ngħidu hekk iweġġa, iferi qalbu għal kull wieħed waħda minna li jistgħu jintilfu eżistijaj. Alla ridna miegħu ma jrid l-ebda ruħ illi tintilef. Ma jrid l-ebda ruħ milli tintilef. Nagħlqu b'dan il-ħsieb eżistijaj dak li jidna San Pawl, Alla jrid il-bnedmin kollha jisalvaw u jaslu biex jarfu il-verità. Jalla ħna eżistijaj kif ħanaraw waqt li nkompli nispjega fil-programmi oħrajn din it-tielet dera nimpenjaw ruħna sabiex aħna ngħinu lil kull persuna tgħix fil-verità tara fil-Ġesu Kristu li huwa l-uniku triq, l-unika verità, l-uniku ħajja tagħna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-moment li kellna b'talba li hija marbuta mad-deriet ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.